Eroj li ħafna drabi jaħdmu fis-silenzju mingħajr daqq ta' trombi. Eroj li f'din is-sitwazzjoni straordinarja li qed ngħixu fiha bħalissa qed jissagrifikaw ħajjithom sabiex jissalvagwardjaw il-ħajja tan-nies. It-12 ta' Mejju huwa l-jum li fih ikunu mfakra l-infermiera kif dan ix-xahar huwa wkoll iddedikat għal ħidma imprezzabbli tal-qwiebel, żewġ pilastri fil-qasam tas-saħħa ta' pajjiżna. Ironikament din is-sena kellha tkun is-sena li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa iddedikata għall professjoni tal-infermiera u l-qwiebel. Fil-fatt kien hemm pjan dinji għaċ-ċelebrazzjonijiet bit-tema Nursing Now Campaign, iddedikat għall-għeluq tal-200 sena mit-twelid tal-pjuniera tal-infermieri Florence Nightingale. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem l-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo, il-Kunsill tal-Infermiera u l-Qwiebel irrikonoxxa l-ħidma sfiqa ta' dawn il-ħaddiema u llum aktar minn qatt qabel qed narfu l-importanza tal-infermiera f'nofs din il-pandemija li ġabet arkubteha lid-dinja kollha. Illum ħejja il-200 sena mit-twelid ta' Florence Nightingale, allura kull sena hija ċelebrazzjoni, però dis-sena hija iktar speċjali. Speċjalment niċċelebraw ix-xogħol li nagħmlu u l-importanza tal-infermiera bħala iċ-ċentru u l-qofol tal-kura tas-saħħa. Sfortunatament minħabba li ġara, minħabba l-pandemija, iċ-ċelebrazzjonijiet kellhom jinbidlu, però iktar minn qatt qabel vera d-dinja rat ix-xogħol prezzjuż u essenzjali li jagħmlu l-infermiera mad-dinja kollha. Il-Kunsill irringrazzja lil dawn il-ħaddiema f'waqt li esprima solidarjetà u apprezzament għal kapaċità kbira li qed juru sabiex il-pandemija tkun kontrollata. Saħansitra hemm ħaddiema li sagrifikaw ħajjithom u anke spiċċaw telqu l-qraba tagħhom biex bħala frontliners tineleb din il-ġlieda kontra għadu li ma jidirx. Il-Kunsill fakkar ukoll il-ħidma tal-qwiebel mal-ommijiet u l-familji tagħhom sabiex jieħdu ħsieb is-saħħa tal-om u jipprevjenu komplikazzjonijiet. Bħalissa bħala midwives tkun iktar mal-om, mhux qabel ma kienux ikunu, ma bħalissa prattikament assissadu waqas ir-raġel għandu qed jidħol mal-om anke waqt il-ħlas li hija prattikament hija xi ħaġa diffiċli lil-om ma jkollux ir-raġel magħha, speċjalment fil-bidu għax inti fl-aħħar biċċa tal-ħlas qed jidħol. Il-midwife tkun iktar hemm viċin l-om biex ittija dak il-wens li għandha bżonn dak il-ħin tant importanti fil-ħajja. Biex ittija dik l-esperjenza li inti tibqa' miegħek tibqa' ġorra magħha ħajjitha kollha. Allura xogħol il-midwife huwa li ittija dak is-sapport li huwa neċessarju. Intant fi sqarrija separata l-MUMN faħret lil dawn l-eroj li jagħmlu sagrifiċċji kbar biex jieħdu ħsieb il-pazjenti tagħhom. Ħajjitna nbidlet u aħna bħal infermiera hemm bżonn li nkunu preparati aktar minn qatt qabel għal kull eventwalità li tista' sseħħ, sqarret l-MUMN, illi insistiet ukoll fuq il-fatt li r-riskju li l-COVID-19 jinfirex fost il-popolazzjoni Maltija għadu hemm u għalhekk aħna bħala nazzjon ma nistgħux noffordjaw li ma nibqgħux attenti.